L-istħarriġ dwar it-tħul u l-kondizjonijiet tal-għajxien tal-familji tul is-sena li għaddiet wera li żdiet it-tħul tal-familji u naqsu dawk f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Anke jekk it-tnaqqis kien wieħed żgħir huwa sinifikanti għaliex dan kien irreġistrat għall-ewwel darba fl-aħħar 10 snin. Fuq Twitter il-Prim Ministru qal li dan it-tnaqqis huwa indikazzjoni tajba imma hemm ħafna iktar xi jsir. Hija 23.8% tal-popolazzjoni li tinsab fir-riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Dan huwa ekwivalenti għal 99,000 persuna. Is-sena ta' qabel dawn kienu 24%. L-ikbar faxxa ta' nies li jinsabu f'dan ir-riskju huma tfal ta' taħt 18-il sena. Fil-waqt li fl-ewwel sena tal-amministrazzjoni preżenti kien hemm tnaqqis fil-faqar u l-esklużjoni soċjali fost il-familji ta' taħt l-età pensjonabbli. Fost din il-kategorija riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali naqas minn 22.5% għal 21.8%. Dan meta fi żmien amministrazzjoni preċedenti kien hemm żieda minn 17.5% għal 22.5%. Skont it-tarifi pubblikat mill-NSO, il-paga medja disponibli ta' familja fl-2014 kienet ta' 24,730 euro. Dan ifisser żieda tiktar minn 1,200 euro meta mqabbel mat-tul medju tas-sena ta' qabel. Fis-qarija l-gvern qal li fil-waqt li jilqa' dan l-ewwel sinjal ta' titjib fil-qagħda ta' dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà, il-gvern qal li huwa kommess li jkun hemm progress akbar f'dan il-qasam u f'dan is-sens se jkun hemm miżuri fil-budget li jmiss.